Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor sejjer inħejjilkom post il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis semmija llum il-lezzju divina tagħna se tlaqqana ma' dan il-maħbub tagħna Ġesu u saġġalna nilmħu fih l-imħabba, il-ħniena, il-modrija. Personaġġ li jixtieq jara bniedem sħiħ. Ekku sa narawh iwettaq miraklu ieħor. Ifejjaq raġel għama minn twelidu. Din is-silta li sa nirriflettu fuqha nsibuha f'kapitlu 9 mill-Vanġelu ta' San Ġwan. Ġesu bħas-soltu kien għaddej mit-triq flimkien mad-dixxipli biex jibda l-ħidma tiegħu. Mela lemaħ raġel għama minn twelidu u d-dixxipli tiegħu staqsew: Rabbi, dan twilet għama għax dinepu stess jew għax dinbu l-ġenituri tiegħu? Ġesu jieġeb: mhux għax dinepu jew il-ġenituri tiegħu, imma ġralu hekk biex l-emil ta' Alla jidher fih. Sakemm għadu binar jeħtieġilna nagħmlu x-xogħol ta' dak li batni, għax jasal il-lejl meta ħadd ma jkun jista' jaħdem. Sakemm għadni fid-dinja jienu id-dawl tad-dinja. Kif qal dan Ġesu, araw x'għamel. Beżaq fl-art, għamel minnu qisu tajn u dilek bih għajnejn ir-raġel għama u qallu: mur inħasel fil-menqa tas-silwam, din tfisser il-mibgħut. Mela dak mar inħasel u ġijara. Il-ġirien u dawk li soltu kienu jarawh għax hu kien tallab qalu dan mhuwiex dak li kien joqgħod bil-qiegħda jittallab. Xi wħud qalu iva, oħrajn qalu le ma jixbħu. Iżda qalilhom jienu. Qalulu: mela kif infetħulek għajnejk? Weġibu: wieħed raġel jgħidulu Ġesu għamel ftit tajn, dilik li għajnejja bih u qalli mur fis-silwam u nħasel hemm. Mort inħsilt u ġejt nara. Qalulu: fejn huwa dan ir-raġel? Qalilhom: ma nafx. Il-Fariżej, dawk l-onlookers ngħidilhom jien, li dejjem ħsiebhom biex jaqbdu lil Ġesu ħajwarbuh min-nofs, bdew jistaqsu dwar dan il-fejqan. Mela lil dan il-bniedem li fl-modi kien għama u issa mfejjaq ħaduh għand il-Fariżej. Sa dakinhar li Ġesu għamel it-tajn u fetaħ għajnejn l-għama, inserta kien is-sibt. Il-Fariżej ukoll staqsewh mill-ġdid lill-għama kif sar jara u qalilhom: qed li ftit tajn fuq għajnejja mort ninħasel u issa qiegħed nara. Xi wħud mill-Fariżej qalu: dan il-bniedem mhuwiex ġej minn Alla għax ma jħarrisx is-sibt. Iżda oħrajn qalu: kif jista' wieħed midneb jagħmel sinjali bħal dawn u ma qablux bejniethom. U reġgħu qalu lill-għama: inx'jidhirlek minnu issa li fetaħlek għajnejk? Qalilhom: dak profeta. Il-lut ma ridux jemmnu li hu kien għama u ħadd dawl. Allura batu għall-ġenituri ta' dak li sar jara u staqsewhom: dan li jintom qegħdin tgħidu li twilet għama dan binkom, melissa kif ġie jara? Il-ġenituri tiegħu wieġbu qalulhom: nafu li dan hu t-tifel tagħna u li twilet għama, imma kif issa ġie jara dan ma nafux u anqas ma nafu minn fetaħlu għajnejh. Staqsu lilu żmien għandu ħajjitkellem huwa lih innifsu. Il-ġenituri tiegħu wieġbu hekk għaliex beżgħu mill-lut għax il-lut kienu ġa ftehmu bejniethom li jekk xi ħadd jistqar li Ġesu hu l-Messija isib ruħu barra mis-sinagoga. Kien għalhekk iva li l-ġenituri tiegħu wieġbu: żmien għandu staqsu lilu. Għal darb'oħra reġgħu batu għal dak li kien għama u qalulu: għati glorja lil Alla, aħna nafu li dan il-bniedem huwa midneb. Dak ġibhom: jekk hux midneb ma nafx, ħaġa waħda naf li jien kont għama u issa qiegħed nara. Qalulu: immu x'għamillek? Kif fetaħhomlok għajnejk? U ġibhom: ġa għedtilkom u ma smajtux, xi tridu tisimgħu iżjed? Jaqgħu tridu intom ukoll issiru dixxipli tiegħu? U qabdu jajruha qalulu: dak kien dixxiplu tiegħu, aħna ta' Mosè dixxipli, aħna nafu li lil Mosè kellmu Alla, imma dan ma nafux minn fejn hu. Wieġibhom ir-raġel u qalilhom: sewwa, hawn qiegħed l-għaġeb li intom ma tafux minn fejn inqala u madankollu li fetaħli għajnejja. Aħna nafu li Alla mhux se jisma' lil midinbin, iżda mbagħad jekk wieħed ikun iqim lil Alla u jagħmel ir-rieda tiegħu lil dan jisimgħu. Qatt fid-dinja ma nstema' li xi ħadd fetaħ għajnejn wieħed għama mit-twelid, li kieku dan ma kienx ġej minn Alla xejn ma kien ikollu ħila jagħmel. Imbagħad qabżu qalulu: insa tallem lilna, int li twelidt b'nubit waħdek u keċċewh il-barra.
Ġesu sema li keċċew il-barra, sabu u qallu, temmen int bin il-bniedem. Dak wieġeb u qallu minnu mulej biex nemmen fih. Qallu Ġesu, mhux biss rajtu, imma huwa dak stess li qiegħed ikelmek. Qallu nemmen mulej u nxteħet arkub tejh qudiemu. Bad Ġesu qal, jien ġejt fid-dinja biex nagħmel ħaq, biex min ma jarax isir jara u min jara jama. Xi wħud mill-Fariżej li kienu hemmhekk madwaru semgħu jgħidan u staqsew. Aħna wkoll omja, wieġibhom Ġesu. Li kieku kontu omja ma kontux tkunu ħatja ta' dnub. Immissa qegħdin tajdu aħna naraw mela dnub tagħkom għadu fuqkom. Mela dan eżis semmija huwa l-episodju mill-Vanġelu li se nirriflettu fuq llum. Hija silta verament sabiħa, fil-fatt din hija katekeżi batteżimali. Naraw il-mulej xi jrid jgħallem lili u lilek permezz tagħha. Nirriflettu daqsxejn is-sitwazzjoni ta' dan l-ama. Edna li kien għaddej Ġesu u lemmaħ lil dan ir-raġel ama minn twelidu. Naħseb tafu hux veru li fil-Vanġelu hemm storja oħra ta' raġel ama, l-ama Bartilmew minn Timew. Issa jekku nixtieq illum li nqablu ftit. Dan l-ama Bartilmew ma l-ama li għadna kif qrajna llum. L-ama li qrajna llum kien ama li mu qed jitlob xejn, b'differenza minn Bartilmew. Bartilmew talab u għajjat u ħambaq u kompla u persevera sakemm Ġesu waqaf u għenu u taħ id-dawl mill-ġdid. Imma llum għandna ama li ma talab u ħambaq xejn, kien qiegħed bil-kwiet jittallab il-karità. Hekk tgħidilna l-kelma, kien qiegħed jittallab il-karità. Kien bniedem rassenjat. Din kienet rassenjazzjoni fin-negattiv tagħha, Għax aħna ngħidu rassenjat li hija ħaġa pożittiva, imma din ir-rassenjazzjoni tal-ama mi pożittiva xejn, imma negattiva fl-ispiritwalità. Meta tirrassenja ruħek fl-ispiritwalità jisek qed tgħid lil Alla, m'hemmx tagħmel, tajtili din il-marda allura jkolli noqgħod għaliha, li kieku nista' nneħħiha, imma la tajtili ikolli noqgħod għaliha. Din hija rassenjazzjoni li mhijiex Kristjana. In-nisrani ma jgħidx kieku nista' nneħħiha, imma n-nisrani veru u dak li jidħol fir-rieda tal-Alla u jgħid Alla jafx qed jagħmel u nilqa' dak li batli, mhux b'rassenjazzjoni b'tali mod li kieku nista' nbiddilha, imma nħalliha kif inhi għax Alla jifhem iktar minni. Din hija s-sitwazzjoni tan-nisrani veru li jidħol fir-rieda tal-Alla inkella mi rassenjazzjoni xejn. Għalhekk hawnhekk għandna bniedem rassenjat, jittallab il-karità. Wara kollox dan għata qalbu, għal jien ama mitwelid u qatt ma nista' nara rassenjat. Hekk tinnutaw hawnhekk l-inizjattiva tiġi minn Ġesu. Fil-każ ta' Bartilmew fil-miraklu ieħor, l-inizjattiva ma ġietx minn Ġesu. Dan Bartilmew sema li għaddej Ġesu u beda jgħajjat u jħambaq kemm jiflaħ. L-inizjattiva ħada Bartilmew, kemmu veru Ġesu baqa' sejjer, ma waqafx biex jara xi jrid Bartilmew, wara mbagħad waqaf imma ħallih jgħajjat kemm jiflaħ. L-inizjattiva ħada Bartilmew. Fil-waqt li fil-miraklu li qrajna llum, Ġesu waqaf u opera fil-ħajja tal-ama. Kienet bl-inizjattiva ta' Ġesu li dan ġie jara. U dan l-ama eżis semmija forsi huwa l-iktar wieħed li jiġbaħ lili u lilek, li forsi aħna bnedmin rassenjati, ngħidu wara kollox il-ħajja hija din, ħadd ma jista' jibdel lili. Twelid tont u tont ħammut, ma jista' jibdel ħadd xejn. Forsi hawn tajjeb nirriflettu jekk hux din x-xena tal-ama minn twelidu li kien rassenjat hijiex l-iktar li tiġbaħ is-sitwazzjoni tagħna minn dik ta' Bartilmew. Għax Bartilmew kien jaf li hu ama imma kien xeba sal-ponta ta' mnieru fil-ama tiegħu u kellu ġen biex ifieq. Imma aħna kultant ma nagħmluhiex din il-biċċa xogħol. Aħna forsi iktar nies rassenjati fis-sitwazzjoni tagħna u kważi ma nitkellmu xejn.
ma nistennew li jitbiddel xejn. Għalhekk qed li aħna kultant nixbħu iktar lama li rajna fis-silta tal-lum. Hawnhekk imbagħad għandna lil Ġesu li beda jiddiskuti mal-apostli fuq dan il-bniedem meta saqsewh dan imħabbadnu bit-tiegħu jew tal-ġenituri tiegħu li dan hu għama. Mela għandna lil dan Ġesu tagħna, immaġinaw ix-xena immorru bl-immaġinazzjoni tagħna għal din il-folla u nisimgħu u naraw x'inhu jagħmel Ġesu mill-viċin. Inħarsu u naraw lil dan l-ama bħas-soltu bil-qiegħda jittallab il-karità u għandu l-dawn qudiemu mhux qed jarahom imma qed jismagħhom. Dan bidejh barra kif kien jagħmel soltu qed jistenna li jitaħu l-flus. Imma flok flus qed jismagħhom jitkellmu dwaru. Dan imħabbadnu bit-tiegħu komplew l-apostli jew tal-ġenituri tiegħu hija tama minn twelidu. Qed jismagħhom dan u bil-qeda hemmhekk u dawk jiddiskutu fuqu qudiemu. Isimgħu issa lil Ġesu jwiġibhom jgħidilhom le, ġralu hekk biex l-emil ta' Alla jidher fih, biex il-glorja ta' Alla turi ruħha fil-ħajja tiegħu. Għalhekk ġralu hekk dan, biex Alla juri l-qawwa u l-glorja tiegħu permezz ta' dan il-bniedem li min ama se jagħmlu wieħed jara. Allura dan jenna lilna eżis-semmija biex nifhmu li Alla jippermetti ċertu affarijiet fil-ħajja tagħna mhux minħabba dnubiet tagħna jew mhux minħabba ma nafxiex u ma nafx forsi x'jaddilna minn moħħna. Alla jippermetti ċertu affarijiet fil-ħajja tagħna għax fina trid tidher il-glorja ta' Alla. Anki fid-djufija tagħna iva, anki fil-mard tagħna, anki fis-sitwazzjonijiet ta' dbatija li ngħaddu minnhom. Hemmhekk trid tidher il-glorja t'Alla. Importanti ħafna li nifhmuha din. Dan l-istess bħalma ġara lil Lażru tafuha l-istorja fejn Lażru jkun marit imma Ġesu ma marx ifejqu imma ħallih imut. Għaliex? Ħalli tidher il-glorja ta' Alla li hu kapaċi qajjem wieħed mejjed għax iktar tidher spettakolari u veru li wieħed iqum minn bejn l-imwiet milli li wieħed ifieq. Allura l-glorja ta' Alla tidher iktar fil-qawmin mill-imwiet milli mill-fejqan ta' marda. Ġesu rid juri il-qawwa ta' Alla b'Lażru mejjed li qajmu mill-imwiet. Ekku hawn jidher is-semmija kemm hu kbir dan Alla tagħna li mill-lama jagħti d-dawl li mill-mewt jagħti l-ħajja. Isimgħu is-semmija imbagħad Ġesu immedjatament x'jgħid. Jgħid jienu id-dawl tad-dinja u jgħid jienu id-dawl tad-dinja biex janteċipa dak li kien se jagħmel, li kien se jagħti d-dawl lil dan il-bniedem ama. U l-Vanġelu jgħidilna bid-dettalji il-proċess li jagħmel Ġesu biex lil dan taħ id-dawl. X'għamel Ġesu? Però qabel ma naraw bid-dettalji il-proċess li juża Ġesu biex ifejjaq lil dan l-ama, ejjew nisimgħu din is-silta mużikali li tkompli turina it-tenerezza li għandu dan Ġesu anki għalija u għalik. Nisimgħuha. Footsteps walking with me. Footsteps walking with me, footsteps I cannot see, but every move I make and every step I take, I know they're there with me. They walk with me all the way, beside me day by day, through good and bad, through happy and sad, those footsteps won't go away. I'll never walk in life alone, there'll always be someone there. I know He won't let me down, He's with me everywhere. The special things in life I've done have been through Him and His love.
I've been blessed in so many ways, thanks to the Lord above. Footsteps walking with me, footsteps I cannot see, but every move I make and every step I take, I know they're there with me. They walk with me all the way, beside me day by day, through good and bad, through happy and sad, whose footsteps won't go away. I think that my life's been planned by the one who's guiding me. When I'm led by the hand of someone I can't see, I'm not always sure where to go. That's when I follow his lead. I know that the pathway that he shows will help me to succeed. Footsteps walking with me, footsteps I cannot see, but every move I make and every step I take, I know they're there with me. They walk with me all the way, beside me day by day, through good and bad, through happy and sad, whose footsteps won't go away. Through good and bad, through happy and sad, by my side they will stay. Eżis semmija, edna li l-Vanġelu jgħidilna bid-dettalji il-proċess li jagħmel Ġesu biex jgħin lil dan l-ama li taħ id-dawl. Kull dettall li jagħmel Ġesu għandu meaning speċjali xejdinna. Interessanti jaraw x'għamel. Iħamġu bit-tajn u jibatu jinħasel. Da żgur li mmur ninħasel jekk inti ħammiġtni, naħseb dak il-ħin jekk xtaq jgħid l-ama lil Ġesu. Huwa painful tweġġa jekk jagħmilek it-tajn f'għajnejk. U meta l-ama ħass lil dal-bniedem jagħmillu t-tajn f'għajnejh, taħsbux li ħagost, jgħidlek dan minnu dan waqa' mill-qamar hawnhekk ġie qudiemi u minn flok tani xi ħaġa sewwa tal-flus bħala karità qabad it-tajn u ċappasuli ma' għajnejja, iktar ħada bħala offiża. Jgħidlek dan x'in marel ġi jagħmel hawnhekk. Dan min inti biex tiġi tagħmel it-tajn u ċappasuli ma' għajnejja. Li kieku kien xi ħadd minna hekk kien jagħmel. Minn fuq li inti ma tajtnix flus ħaċċappas li t-tajn ma' għajnejja. Ukoll hekk jonqos, imbagħad irid immur ninħasel. Da żgur li mmur ninħasel x'tistenna nibqa' bit-tajn f'għajnejja. Mela jidher li għandna bniedem li ma kien qed jistenna assolutament xejn, kien qed jistenna biss ftit soldi. U dan Ġesu ċappaslu t-tajn ma' għajnejh. Tajt għaliex? Isimgħu għaliex. Biex poġġih fl-iskumdità. Ġesu poġġa lill-lama fl-iskumdità u du attenti għax dan il-kliem li rridu nirriflettu fuqu u kollu talim għax kif għamel Ġesu mal-lama hekk se jagħmel ukoll magħna llum. U bħalma skomda lil dak ir-raġel se jiskomda lili u lilek. Għalhekk qed nispjegaw id-dettalji li juża Ġesu. X'jiġifieri allura tidlek it-tajn? Jiġifieri li tpoġġi lil dak li jkun fir-realtà tiegħu, tqiegħed ir-realtà quddiem għajnejh. Sa nispjegaw daqsxejn aħjar. U x'jiġifieri tmur tinħasel? Tmur tinħasel ifisser li tidħol fir-realtà salvivika tal-Magħmudija. L-ilma ta' Silwam huwa l-ilma tal-mibgħut ta' Kristu, l-għadira li fija kellu jinħasel fija l-ama huwa prefigurazzjoni tal-Magħmudija tagħna, l-ilma li jirreġererana, inaddafna l-ilma tal-Magħmudija u dan fil-ħajja tagħna ta' kuljum jirriduċi ruħu fil-Magħmudija irripetuta li aħna ngħaddu minnha permezz tar-rikonċiljazzjoni, permezz tal-qrar. Silwam, din in-nixxija hawnhekk imxebħa mal-Magħmudija.
U kif lama għamel dak li qallu Ġesu, mar inħasel u ġijara, ekku kol aħna jekk inkunu ħallatna l-Alla ma' ħajjitna kollha u għamilna minn ħajjitna lotta kontinwa kontra l-ħażen, allura nibdew naraw kollox b'dawl ġdid. Eżis semmija, niprovettaw mit-teżori li provdinna dan il-mulejtana, namlu użu sewwa mill-qrar, u huwa importanti wkoll li nifmu li l-qrar huwa il-mamudija tagħna imġedda. Iva kull darba li jiena jiddispjaċini minn tnubieti, fil-fatt hija t-tieni, t-tielet, ir-raba' le fil-5000 mamudija li jiena nirċievi f'ħajti permezz tal-qrar. Nirriflettu ftit xiġri, għandi t-tajn f'għajnejja. It-tajn qed jirrappreżenta r-realtà ta' ħajjitna, u għadnub, il-mewt, is-sitwazzjonijiet tal-biki li ngħaddu minnhom aħna fil-ħajja tagħna. It-tajn f'għajnejja. Iva żissemmija Ġesu jpoġġili t-tajn f'għajnejja kif għamel mal-ama biex ma nibqax aljenata, biex ninduna x'għandi, biex ninduna li jiena midneb midimba. Mbagħad nagħmel jien, immur u ninħasel biex nieħu mill-ġdid il-mamudija. Kif? Permezz tal-qrar. Ġesu jpoġġilek it-tajn f'għajnejk għaliex inti ma tafx li inti għamja. Iva lilek u lili poġġilna t-tajn f'għajnejna għax aħna bnedmin aljenati, medijin fuq ħafna affarijiet u ma nafux lilna nfusna sew. Allura Ġesu għax iħobbna propju danu li jagħmel, iċabsinna ma' wiċċna id-dnub tagħna. Jurina li aħna midinbin, ġalna narfu li aħna omja, nkella ma mmorrux ninħaslu. U hawnhekk ma tmurx tinħasel ma jfissirx sempliċiment li ma mmurx nagħmel ir-ried tal-qrar ta'. Għax forsi jien immur nagħmlu r-ried tal-qrar, imma l-qrara tiegħi li qed nagħmel hija riġenerazzjoni mill-ġdid. Dak is-sens li jiena ma mhux ninħasel, jiena l-qrara tiegħi forsi mhijiex konverżjoni profonda tal-qalb imma hija sempliċement rutina li jien imdorrija nagħmel. Għalhekk kif għedna Ġesu jagħmillek it-tajn f'għajnejk biex iġalek tmur tinħasel kif għandu jkun. Issa żissemmija nerġgħu nduru daqsxejn biex naraw xi jfissru sew id-dettalji li juża Ġesu biex fejja il dan l-ama. Fejqu b'ġest sempliċi. Mhux wisq iġeniku kważi vulgari, besaq fl-art, ħawdu mat-trab, għamel minnu qisu tajn u dilek bih għajnejn il-ama. Ħanispjegaw daqsxejn xi jfisser il-bżieq, it-trab u it-tajn. X'inhu l-bżieq? Il-bżieq hija il-kelma t'Alla. Fil-fatt Ġesu juża ħalqu l-għodda speċjali tal-kelma t'Alla. Meta nitkellmu aħna nużaw il-bżieq, allura l-bżieq f'dal-każ qed jirrappreżenta il-kelma t'Alla. U t-trab x'inhu? It-trab hija l-umanità tiegħi u tiegħek, bnedmin aħna magħmulin mit-trab. Meta allura Ġesu jaqqat il-kelma tiegħu il-bżieq li semmejna mar-realtà ta' ħajjitna li aħna trab, dan isir tajn. U jien jista' jċappasuli ma' wiċċi dat-tajn għaliex biex jurini li jiena għamja, li jien midimba. Imma jien attenti hawn, mhux sempliċi tajn għandi f'għajnejja, imma għandi trab, ġifieri l-umanità, il-ħażen tiegħi, issa mħallat mal-bżieq li jedna li tfisser il-kelma t'Alla. Allura issa ir-realtà ta' ħajti ma ddaħħalniex fid-disprament għaliex għax hija maquda mal-kelma t'Alla. Hemm ir-realtà tiegħi bit-trab imma t-tajn ma jkunx magħmul mit-trab biss imma trab u bżieq. Mela flimkien mar-realtà ta' ħajti jien għandi wkoll il-kelma t'Alla li l-ħin kollu kif qed tagħmel issa stess qed iddawwal ir-realtà ta' ħajti u ħajtek li jien u jien tgħaddejja minnha. Il-kelma li ddawwal. U peress li jiena nirċievi dan it-tajn ma' wiċċi ma' għajnejja, jiena naraf li l-nifsi aħjar, naraf li jien midneb midimba, naraf li jiena għamja, naraf li jiena għandi bżonn li nara. Mela l-kelma hija l-bżieq tinsewix u trab hi ir-realtà umana ta' dnub. Ġesu jħallathom flimkien biex ikun jista' jsir it-tajn u għalhekk Ġesu jimbuttak permezz tat-tajn biex tmur tinħasel. Ħanamlu riveżjoni żgħira ta' dak li jedna biex nifhmu aħjar. Mela Ġesu juża ħalqu l-għodda speċjali tal-kelma t'Alla biex jobżoq. Għamel hekk bħalli kieku biex jaqqa' din il-kelma ġejja minn ġo Alla magħmul bniedem,
ma xi ħaġa ġejja mill-art, mill-materja ta' din id-dinja miegħi u miegħek iħaltu mat-trab biex isawwar il-mezz tal-fejqan. It-tajn, dak li nibżaw li aħna nitħamġu bih, dak jażel Ġesu bħala l-mezz tal-fejqan. U aħna nibżaw li nħaltu dak li ġej minn Alla mal-ħwejjeġ ta' din id-dinja. U fl-aħħar jum għad niskopru li dak li tassew ħelisna kien dak li ma kellniex il-kuraġġ inħaltu. Qed nieħdu parallelizmu bejn l-ama minn twelidu u aħna. Allura bħalma il-dan l-ama mbuttaħ biex imur jinħasel, hekk ukoll ir-realtà ta' ħajjitna. Meta jien naraf li l-nifsi li jiena għamja midimba fil-verità li jiena neħuda kontra r-rieda t'Alla fil-ħajja tiegħi. Iva meta naraf tassew ir-realtà tiegħi allura mdawla mill-kelma immur niġri ninħasel, jiġifieri immur nirrikonċilja ruħi. Mela Ġesu jimbuttak permezz tat-tajn biex tmur tinħasel. Dan jagħmlu biex jurik li int midimba, jagħmlu dan biex jurik int min int, jitfalek it-tajn fajnejk. Jgħinek għax inkella tibqa' rassenjata. Tibqa' ħajtek kollha hemmhekk imċabsa ma tiċċaqlaqx. Titlob daqsxejn tal-karità ħobbuni ftit ja ħasra. Tagħmlu lix dawn l-affarijiet, tagħmlu lix il-bsatem fir-roti. Tamlu lix ħajt infern, ħobbuni daqxejn, għax jien għandi għaċċa l-affet, ħobbuni, nitolbu l-karità ħajjitna kollha. U Ġesu ma jridx jarana jekk rassenjati, mitfuqajn hemmhekk ma nistgħux niċċaqalqu, dejjem fil-kantuniera tittallab il-karità, ma jridx jarana hekk. U biex iċaqlaqna mis-sitwazzjoni tagħna jitfalna t-tajn biex jien ikolli bil-fors niċċaqlaq minn fejn jien u mmur fi triq tal-konverżjoni, tal-mamudija, immur ninħasel. U allura Ġesu jinqeda b'din ir-realtà kollha biex jurini jien min jien. Il-problema eżis semmija li aħna drajna fil-għama tagħna, drajna nittalbu u kważi lanqas ridu niċċaqalqu minn fejn aħna. Ħallini hawnhekk għax issa qiegħda tajba, issa stabbilita għandi biċċa ħobb sol taħt rasi min jieħu ħsiebi u li dissetiljati kemm jista' jkun ma jdejjaqni ħadd u ma jagħmlulix intoppi, ħalluni kwieta u kif jien qiegħda tajba. U jekk xi ħadd jgħidlek jeħtieġ tikkonverti twieġeb u lex nikkonverti. Ħafna ħmerijiet, dan x'inklim żejjetu. Qiegħda tajjeb, jien nitlob daqsxejn norqod sewwa, nagħmel daqsxejn xogħol kif nista' xi trid aktar mill-ħajja. Din eżis semmija hija sitwazzjoni tal-għama minn twelidu. Qiegħed hemmhekk jitlob il-karità żewġ soldi jew nofs lira jaqlaħħa, biċċa ħobs jikolha u xi jrid iktar. Ejjew nitolbu l-mulejjeż is-semmija biex iċaqlaqna, ma jħallinix staġnati fil-problemi tagħna, imma nħalluh qajjimna, itina d-dawl ħanejxu ħajjitna f'din l-art kif jixtieqna hu biex wara din il-ħajja ikun jistħoq ilna verament li nakkwistaw il-post li hu mari ħejjilna, sejjer inħejjilkom post għalinna. Nagħmel minn kollox biex neġdi ħajti mdawla, ferħana, rassenjata, ħajja li twassalni fil-post imħejji għalija mill-mulej. Jekk Alla jrid inkomplu darb'oħra dwar dan is-suġġetta, insellimlek il-paċi miegħek.